Vangeli fuq Ġesu, di ħaġa oħra eżempju, aħna m'għandniex Vangeli vera fuq Kristu. Gideb għandna, għandna gideb. Għaliex, meta kien hemm il-Vangelu ta' San Mattew, ta' San Luqa, San Mark. Ma kitbux in real time. Ħantik eżempju sewa meta tnejt ġifieri tipo il-għalem mixed facts fuq Ġesu. Mela immaġina inti sewa l-ewwel Vangeli ġifieri San Mark, San Mattew, Luqa u San Ġwan bdew jinkitbu minn 60 sena wara Kristu sa 200 sena wara Kristu. Bdew jinkitbu. Ġifieri biex intik eżempju jiena sewa ħalli ma noffendi l-ħadd. Immaġina jien Ġesu illum mitt. Sewa. Illum 2023. Fit-2100 jew 2150 xi ħadd jiddeċiedi li jibda jikteb fuqi. Kemm ħajkun kredibbli dak li ħadd jikteb fuqi 150 sena ilu oħra. Jiġifieri ħadd eżempju, inti qed nagħmlu diskussjoni jew. In-nies qed jismgħu għad-diskussjoni, so they can see it live. Di moment li jifqu jaraw għad-diskussjoni joħorġu barra, ħajt tafx qarriki dak il-miġnun. U ħajjajt fi kliem mhux qed jien, li ma jkunx eżatt, iżgur 100%. Għasek ikollu kemm ikollu photographic memory, mhuwiex ħajaqgħad 3 sigħat jew sagħtej lil hawnhekk eżatti kelma b'kelma jiena xed u f'liema kuntest qed ngħidhom. Għax taraf li ma kuntest qed tiġġibu inti d-diskors ukoll. Qed tifhem. Issa, meta bniedem jibda jikkwota ngħidlek għal Kristu eżatt, ġo tilfu l-argument. Għax kieku Kristu kien li bent Alla u kien jaf li jixtieq daqshekk ġiet l-umanità u x'se jiġri, tinsex nitkellmu aħna Alla, għal min jemmen fil-Kristjaneżmu sewwa, illi tant ħabb id-dinja, illi u niżel minn hemm fuq, sar fi bniedem biex isalva l-umanità. Allora da ma ġiħx naqġaw moħħu jikteb naqra from the horse's mouth x'inhu jiġru ma jiġrix. Għax fil-verità m'hemmx miktub li huwa. Kellu jħalli ġifieri da jgħaddu 150 sena wara u jiġi ċikkup u l-poplu u ħarbex fuq u jagħmel li jrid bismu. Issa, mela, dak huwa ġifieri meta bdem jibda jiġi jirreferi għal daw it-tip ta' testi bħala prova. L-argument għazbis tħaddu bis-serjetà. Fi żmien Ġesu, sewwa dak kien hemm ħafna fazzjonijiet jgħidulhom, kien hemm is-Sedduqin, iż-Żeloid, il-Fariżej. U daw kienu jħobbu jagħmlu kolb ta' stat isu, bħal ċekivara modern biex niftehmu, jridu jirrivoltaw il-ċesri. Issa. U dak iż-żmien min kien jinqabad hekk il-punishment biex darsuhom kienet tkun il-mewt. Jħengjawhom fuq salib, whatever. Issa. Dak kienu jseħħulhom Messija. Issa. Li ma nistax nifhem jiena li qiegħda on plain sight u ħadd ma jsaqsija di. Meta qudiem Pilatu marru tnejn Messija, kellek il-Barabba u kif nafu l-istorja aħna kif waslet għandna l-Ġesu il-Messija. Imma Ġesu il-Messija li nafu aħna bekk kien il-Messija spiritwali. Da ma kellu bda intenzjoni li robexxa l-Pilatu jew il-Ċesri. Da l-unika talim li kien jallem għalik ġewwa nifsek biex tagħmel ir-rivolta biex tkun bidem aħjar. Anzi, fejn tidħol il-politika, Kristu kien jagħmilha ċara li hu ta' Ċesri tieħ il-Ċesri u li hu Alla tieħ l-Alla. Tifhem, issa. Dak iż-żmien li sem Jeħuxuwa kien komuni bħal kif nu komuni ċali llum il-ġurnata whatever, issa. U mbagħad kienu jsibuhom eżempju Jeħuxuwa bin Josef. Jew Jeħuxuwa bil-laqam biex niftehom, mbagħad iżidu X'hekk tajjed biex tajjed nofs il-poplu. Nofs il-poplu, eżatt. Meta Pilatu ħariġhom, u għalhom min trid neħlisilkom. Il-Jeħuxuwa li qed jgħid li huwa s-sultan tal-Lut, ġifieri ir-rivoluzzjonarju politiku. Jew il-Ġesu Barabba. Issa, il-lingwa ta' dak iż-żmien kienet la Marajk. Barabba bla Marajk taf xi tfisser? Father of the Son. Nasib ġak li kjalek moħħok. Mela meta n-nies ifhimni, jekk Ġesu kienet ifejjaq in-nies, jagħmel il-mirakli, jgħallem lill-poplu biex il-Ċesri tuħ lill-Ċesri u l-Alla jtuħ l-Alla. Jimini tik daqqa ġew iċċek dawru ċek in-naħa l-oħra ma jgħallimx violenza. Mela inti jekk inti ħarġilhom Messija rivoluzzjonista jrid iwaqqa l-gvern. U Messija li dak jagħmel il-ġid biss fil-komunità, Barabba li issa Kristu kien magħruf bħala iben il-missier. Mela meta n-nies kollha qabdu jgħidu f'daqqa waħda eħlisinna l-Barabba, kienu din jfessru għal Ġesu, the son of the father. Mela Ġesu ieħor li kien il-Messija rivoluzzjonista vera, dak issallab fuq is-salib. U dik imbagħad tagħti lok il għalfejn is-so called qawmin ta' Kristu. U l-istorja l-oħra illi
ma tantx hija famuża ma' nies illi mbagħad Kristu wara li ġara da kollu 10 illi qed fil-periklu ta' ħajja u mewt ħarab lejn l-Indja. Il-Kaxmir biex niftiehmu. Dik interessanti dik Issa, l-istorja. fil-Kaxmir Kristu min rid ifittex, dak isibuh bħala sa nissa. U għex hemmhekk sa 82 sena. Issa. U hemm nies konvinti fuq għal Mhux konvinti biss, apparti hekk tant hemm ishom kważi tista' sejħlhom evidenzi li ġraw illi ma tantx tista' taħraba. Il-għala għaliex pereżempju hemm Rosbal jgħidulu. Rosbal hemm jgħidu fejn aktar xi mitfun. Issa, il-qabar tiegħu fejn aktar xi mitfun hu sewwa, qiegħed iħares hu lejn l-użanza li kien ikollhom il-Palestina, mhux li kienu ikollhom in-nies li ħadu l-Oriental Philosophy. Eżempju. Ħarsu lejn Ġerusalemm? Le, huma jħallsu lejn l-irjieħat, North East eżempju, jew South West dawn l-affarijiet, minn fejn titla' x-xemx u tinżel ix-xemx biex niftiehmu. U qiegħed mitfun Ġesu skont dawn it-tip ta' stejjer li mar lejn l-Indja. Skont l-użanza li kellhom huma l-Palestinjani. Palestinjani. Issa, hemm ħafna affarijiet illi n-nies tipo jaħduhom verbatim bla ma jiċċekkjaw. Eżempju, ħantik eżempji żgħar. Eżempju jgħidlek isma' u iktar easy għal bniedem li għaddi minn il-labra milli sinjur jiret is-salta ta' smewwiet. Għan-nies dik kienet storja li tipo letteralment jieħduha letteralment li ġemel iktar easy għaddi minn għajn il-labra. Imma għajn il-labra kienet f'Ġerusalemm dak is-swar meta kienu jgħalqu bil-lejl. Kienu jgħalqu l-bib ħablel għadhom jattakkax. Fis-swar kien ikollhom bħal gates żgħar. Kien jgħidu għajn il-labra. U daw tant kienu żgħar li biex tgħaddi kont tgħaddi hekk krepat biex niftiehmu. Allura Kristu x'kien qallhom? In-nies ta' dak iż-żmien biex Kristu kien jagħmel bil-paraboli biex jiftiem. Kien jgħidulhom iktar easy li ġemel jgħaddi minn għajn il-labra tas-sur biex niftiehmu li ġifieri għax kienu jdaħluhom il-ġmula kienu jdaħlu baxxulhom rashom u jdaħluhom fuq kubtejhom biex jgħadduhom minn ġodda. Issa ma jkunx qed jistudja x'kienu jfissu dawn l-affarijiet f'dak iż-żmien, joħodha litterali. Eżempju, ħaġa oħra, meta Kristu jgħidlek il-San Pietru qallu ngħidlek is-sewwa qabel jidden is-serduk kont ħadni 3 darbiet. Ħafna nies literalment jieħdu għas-serduk blalla sier qisu li blaħ. Is-serduk kien ikun wieħed fis-sinagoga kien idoq ix-xofar jgħidulu. Kienu jsibuh bħala s-serduk. Qed tifhimni dak kemm hemm dak kliem żgħir ngħidulek da. Dak kliem żgħir tekniku illi jibdillek totalment l-istampa.